Kohelet il-predikatur fil-ktieb tal-Ekklesjastikus jgħidilna dal-kliem. Kollox għandu żmienu u kull ħaġa għandha waqta taħt is-sema. U jkompli jgħidilna hemm żmien għal kollox. Jew jagħmlilna lista sħiħa. F'din lista jgħidilna wkoll li hemm żmien li tiskot u żmien li titkellem. U aħna konvinti li dan huwa żmien li nitkellmu mhux nibqgħu sikta. Illum il-ġurnata, speċjalment fil-knejjes, jekk predikatur, jekk kien predikatur, prattikament tista' tgħid li trid u tgħallem kwalinkwa dottrina. Li tiġik f'moħħok f'isem Alla dejjem għax wis probabbli ħadd ma ħajtolbok tiddefendiha. Ħadd ma ħajtolbok spjegazzjoni jew minn fejn ġibtha. Jekk ikun hemm prova li anke din mhix skritturali jew mhix biblikament korretta, wis probabbli ħadd ma ħajkun lest isemma' leħnu u jieħu pożizzjoni kontriha. Qed ngħixu fi żmien fejn innotaw li l-parti l-kbir tal-Kristjani jinsabu intimidati. Ħarsu madwarkom u taraw numru kbir ta' Kristjani li huma intimidati kemm minn nies tad-dinja, però wkoll minn Kristjani oħrajn. Alla ħares xi ħadd jażżarda jiftaħ ħalqu u jikkritika lil xi knisja, grupp, moviment, individwi jew predikatur, imġiba jew prattika reliġjuża għax mill-ewwel isib xi ħadd li jaqbeż fuqu. U itemmalu xi waħda mill-ħafna oġġezzjonijiet. Għaddejna minna l-koll ħafna oġġezzjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar l-iskop tagħhom taf x'inhu biex jgħidlek iskot, ieqaf, tiftaħx ħalqek, tiddixxernix, tittestjax, tikkritikax, dan hu l-iskop. Mill-ewwel kif xi ħadd jiftaħ ħalqu għajt illi ħajaqbeż fuqu xi ħadd. Minħabba f'hekk ħafna jibqgħu lura. U ħafna jibżgħu jitkellmu jippreferu jibqgħu sikta. U dana qed iwassal għal konsegwenzi traġiċi. Għaliex? Għaliex li jiġri huwa li jiċċajpru il-linji diviżorji ngħidulhom bejn dak li hu ta' Alla, dak li hu skritturali, dak li hu veru u dak li hu fals, li ġej mill-bniedem, ivvintat minnu. U meta jiġri hekk, meta daw il-linji diviżorji jiċċajpru, tinfirex id-dottrina u l-ereżija, issaltan il-konfużjoni u t-taħwit u tiddajjef il-Knisja. Huwa minħabba fekk li ddeċidejna li nippreżentaw daw is-sensiela tal-laqgħat. Il-ġeneru tagħhom, it-tip tal-laqgħat li ħajkunu huma dak li nsejħulhom polemika. X'jiġifieri? Li jsir fil-polemika huwa li naraw x'qed jgħidu u jgħalmu ċertu għalliema f'isem Alla, naqbduh, inqabbluh ma' dak li hemm fl-Iskrittura biex naraw jekk dak li qed jgħidu hux veru jew le. Jiġifieri dik li l-polemika hija kelma oħra għad-dixxerniment. Għad-dixxerniment Bibliku. Meta Luqa kiteb il-Teofilu qallu li l-Berjani kienu aktar nobli minn dawk ta' Tessalonika għaliex qabdu dak li qallhom l-Apostlu, ħaduh u kuljum kienu jqabbluh mal-Iskrittura biex jaraw jekk dan hux veru jew le. U dan hu eżattament dak li rridu nagħmlu permezz ta' dawn il-laqgħat. Xejn iktar u xejn inqas. Ġuda jintroduċi l-epistola tiegħu b'dal-kliem. Maħbubin, għalkemm irsistejt ħafna ħalli niktbilkom dwar is-salvazzjoni komuni tagħna, kien neċessarju niktbilkom biex neżortakom ħalli tikkumbattu serjament għad-dottrina jew għall-fidi f'data lil qaddisin darba l dejjem. X'qed jgħid f'kliem ieħor Ġuda, qed jgħidilhom isma' l-aħwa. Xtaqt li jkun iktibilkom, nkun pożittiv u nkellimkom dwar dawk il-veritajiet sbieħ tal-Evanġelu, però jiena kostrett li niddilja mal-profeti folots, li niddilja mad-dottrina falsa u mal-ereżija u nwissikom kontra tagħhom. Jien ukoll ikolli nammetti li kien għalija nippreferi inqatta' ħin ikollu nippassiġġa fil-kampanja tal-Iskrittura. Kif jgħidu nxomm il-verità sabiħa, ir-rieħa tal-verità sabiħa. Milli nagħmel xi ħin kif jgħidu fil-fossa inxomm l-intina tal-ereżija. Żgur li anke intom tippreferu ħaġa minn oħra, però ninsabu kostretti li nwissu kontra
u dwar ċertu tagħlim u prattiċi li qegħdin ninnotaw qegħdin jinxterdu fostna, b'mod speċjali lokalment. Dottrini u prattiċi li mhumiex skont il-Bibja huma perikolużi, huma dannużi għar-ruħ ta' ħafna minn ħutna. Naċċertakom illi il-polemika u l-ammonizzjoni li tiġi warajha la hi xogħol popolari u lanqas faċli. Żommu għaf moħħkom di anke jekk tkunu involuti intom one on one. Però tnejn jeħtieġ li jsiru. Huma indispensabbli għaliex? Għaliex il-Knisja f'kull żmien, f'kull żmien anke f'dan iż-żmien, minn dejjem kienet fuq naħa imbierka minn għalliema, fidili għall-kelma li jgħalmu korrettament u fedelment l-Iskrittura u minn naħa l-oħra dejjem kienet iffastidjata u infiltrata minn għalliema folot li jgħawġu l-Iskrittura u jwaslu dottrini tal-bnedmin. Dik dejjem kienet u għada is-sitwazzjoni u l-qagħda fil-Knisja u għalhekk li l-polemika u twissija huma meħtieġa u ma nistgħux ngħaddu minnhajrhom. Mhux biss, però tajjeb inkunu konxi wkoll ta' realtà, ir-realtà tal-ingann. Sfortunatament tintaqa' ma' nies illi qatt ma jgħaddilhom minn moħħhom li xi ħadd jista' jqarraq bihom jew li anke huma stess jistgħu jqarqu bihom infushom. Għandhom idejat żbaljati, bħal pereżempju li għax persuna qed jippridka fi knisja, allura żgur ġenwin, allura żgur dak li qed jgħid ġej mill-Bibja. Jew hawn min għandu idea żbaljat oħra li għax hu nnifsu sinċir, Alla ħajproteġih dejjem u qatt mu ħajpermetti li jkun ingannat. Dawn huma idea żbaljati għaliex meta nħarsu lejn l-Iskrittura naraw verità oħra. Ripetutament twissina dwar ir-riskju tal-ingann. In-numru ta' twissijiet fl-Iskrittura biex ma nħallu l-ħadd iqarraq bina u lanqas aħna nqarqu bina nfusna huma tassew impressjonanti. Pereżempju, fil-Ktieb tal-Proverbji 14-12 naqraw hekk. Hemm triq li tidher dritta lil xi wħud, iżda hemm traqat il-mewt fl-aħħar tagħha. Ġeremija 37 vers 9. Hekk jgħid il-mulej. La tqarqux bikom infuskom billi tgħidlu il-Kaldin żgur jitilquna, għax mhumiex se jitilqu. L-ewwel Korintin 3:18. Ħalli jebda wieħed minnkom ma jinganna lilu nnifsu. Ġabbu wkoll jgħid li min jisma' l-kelma ma jagħmilix qed iqarraq bih innifsu. U ktar quddiem jgħid ukoll li qed iqarraq qalbu min jgħid li hu reliġjuż u ma jliġġimx il-sinu. Ġifieri qed taraw kull wieħed minna int inkluż nistgħu nqarqu bina nfusna u mhux biss. Kull bniedem int u jien inkluż nistgħu niġu mqarqa minn xi ħadd. Xi ħadd jista' jqarraq bik. Taħsibx li inti speċjali, li inti żgur qatt ħadd ma jqarraq bik. It-tieni Korintin 11 vers 2. Nibża jikteb Pawlu li b'xi mod bħalma s-serpent inganna l-Eva bl-astuzzja tiegħu, hekk imħuħkom ikunu żvijati mis-sinċerità lejn il-Kristu. Fit-tieni Tessalonkin 2:3. Tħallu l-ħadd min jiggannakom bl-ebda mod. Efesin 5:6. Tħallu l-ħadd min jingannakom bi kliem battal. Anka Ġwanni fl-ewwel epistola jgħidilhom tfal xkejknin, tħallu l-ħadd min iqarraq bikom. Ġesu nnifsu jgħid, araw li ħadd ma jqarraq bikom. Ħafna tiġu f'ismi u jgħidu jienu u dawn se jqarqu b'ħafna. L-aħwa l-iskop daw twissijiet kontinwi fl-Iskrittura tafu x'inhu biex jiftħulna għajnejna. Biex jiftħulna għajnejna dwar ir-realtà tal-ingann minna nfusna u minn ħadd ieħor. Ħalli dejjem nibqgħu fuq l-allert u ma norqdux nintelqu. U allura wkoll biex dejjem jikkonvinċuna dwar il-ħtieġa tad-dixxerniment. Għax jekk aħna konxi li nistgħu nqarqu bina nfusna u li ħadd ieħor jista' jqarraq bina, mela allura dejjem irridu nimxu b'dixxerniment, b'attenzjoni. Ħalli ma jiġrinniex propju li nkunu mqarqin. Ġesu jagħmel dik it-twissija qawwija fejn jgħid f'Mattew 24. Għaxat jitqajmu, Kristijiet foloz u profeti foloz u se jwettqu sinjali kbar u weġubijiet biex hekk iqarqu kieku possibbli imqar bil-mażulin. Araw, għattilkom minn qabel. Għalhekk eżis ma naffordjawx illi ngħaddu mingħajr id-dixxerniment u l-ammonizzjoni.
ma naffordjawx nagħdu mingħajr, huma xi ħaġa indispensabbli u bżonn juża. Madankollu tiskanta kif mhumiex ftit dawk illi jibqgħu jinsistu illi dan m'għandniex nagħmluh. Li qed nisbaljaw saħansitra jgħidulna li qed nidimbu. Qed immorru kontra l-kelma ta' Alla meta ningaġġaw ruħna fid-dixxerniment, fil-polemika. U l-oġġezzjonijiet li jresqu favur dan l-argument tagħhom huma varji, huma ħafna. U għalhekk illejla nixtieq illi nistidninkom biex flimkien nikkunsidrawhom kollha li ġewni f'moħħi. Mhumiex ftit, però nikkunsidrawhom biex l-ewwel nett meta xi ħadd japproċċjana bihom ma jiġrinniex kif forsi qed jiġri li mill-ewwel nifqu, u jwaqqafna bihom imma le. Inkunu kapaċi nwieġbu għax dawn huma oġġezzjonijiet mhumiex la skritturali u lanqas validi kif ħanaraw. Allura m'għandniex inħallu l-ħadd jużhom biex lilna jintimidana jwaqqafna minn dak li hu d-dover tagħna li huwa d-dixxerniment Bibliku. Ħaniddiljaw magħhom ukoll biex inkunu liberi biex fil-laqgħat li ġejjin nkunu nistgħu proprju nagħmluha din l-evalwazzjoni Biblika mingħajr ma noqogħdu naħsbu li ħajkun hawn xi ħadd jgħidilna imma għalhekk dan l-iskop ta' dil-laqgħa nikklirjaw dawk l-oġġezzjonijiet kollha. Ħalli mbagħad fil-laqgħat li ġejjin nkunu nistgħu nagħmlu evalwazzjoni Biblika kif suppost mingħajr tidwir u lob tal-kliem. Okej, mela ħanibdew inqisuhom. Hawn xi ħadd li jaf li ma hu l-iktar vers, mill-iskrittura kollha illi huwa interpretat ħażin kemm mill-nies tad-dinja u kemm ukoll mill-Kristjani. Mattew 7:1. Tiġġudikawx. Ġesu jgħidilna biex ma niġġudikawx. Ibda tkellem, ibda semma mill-vuċi u stieden in-nies għad-dixxerniment u tara kif mill-ewwel itemmaw ilek. Tiġġudikax. Ġesu jgħidilna biex ma niġġudikawx. Jisom il-Kristjani xi ħadd qal għandhom allerġija għall-ġudikar. Hekk isna sirna. Sintendi dan il-kliem jinsab fil-Bibja mhux hekk u Ġesu qalu dal-kliem, però l-mistoqsija rridu nsaqsu x'inhi. X'rid ifisser Ġesu eżattament dan il-kliem? Li qatt m'għandna ngħaddu ġudizzju fuq ħadd u fuq xejn u li jekk propju ngħaddu ġudizzju nkunu qegħdin ma nobduhx u nidimbu, dan irid ifisser taħsbu Ġesu. Ħanajdilkom, tal-inqas hemm 5 raġunijiet li juru li mhux hekk. L-ewwel nett, meta Ġesu qal illi għalina tiġġudikawx, u stess kienet jiġġudika. Ġifieri l-ewwel ħaġa dik meta tgħidilna tiġġudikawx qed jiġġudikana. Ma qed jaħseb li aħna ħaniġġudikaw. Fl-istess passaġġ iktar l-isfel, Ġesu mhux talli mbagħad ikompli jgħidilna biex niġġudikaw, imma jsejjaħ il xi wħud klieb u ħnieżer. U stess. Ma nafux il-Farizej, x'kien jgħidilhom ukoll Ġesu nnifsu kemm il-darba sejħilhom u lit l-infern. Gwidi omja, ipokriti, boloħ, oqra mbajda, stenna nara. Mela inti qed tgħidilna biex ma niġġudikawx. U mbagħad inti qed tiġġudika xi ħaġa mhix taħdem, mhux hekk jew le. Ma naħsibx li Ġesu jikkontradixxi lilu nnifsu, anzi f'Ġwanni 7:24 Ġesu jgħidha l-kliem ukoll. Tiġġudikawx skont l-apparenza, iżda ġġudikaw b'ġudizzju ġust. Tajba di mela, jekk mhux suppost niġġudikaw, għalfejn qed tgħidilna kif għandna niġġudikaw. Mhux hekk jew le. Sinjali li dik tiġġudikawx ma tfissirx kif jgħidulna n-nies tiġġudikawx, għax kieku mhux qed jgħidilna mbagħad il-metodu tajjeb kif għandna niġġudikaw. U nsemmu wkoll li l-Kristjani l-qaddisin spiss hemm miktub fuqhom li huma qatt jiġġudikaw. Pereżempju, fl-ewwel Korintin 6 naqraw hekk. Jew ma tafux jikteb l-Apostlu Pawlu illi l-qaddisin qed jiġġudikaw id-dinja. U jekk id-dinja għandha tkun iġġudikata minnkom, m'intomx kompetenti biex tiġġudikaw każijiet trivjali, żgħar, ma tafux li qed niġġudikaw l-anġli, kemm iżjed mela allura l-ħwejjeġ ta' dil-ħajja niġġudikaw. Taraw żgur li Ġesu ma kienx ifisser hekk. Allura x'rid ifisser propjament Ġesu b'dan il-kliem? Bħas-soltu l-kuntest irid isalvana. U hawn nixtieq nirrepetiha dina il-ħin kollu.
mlin lil-nifsu u lin-nies. Il-kuntest. Li kieku nippruvaw naqraw u nifhmu kliem u vrus fil-kuntest nevitaw miljun problema. Miljun problema. Għaliex ħafna mill-ereziji mill-prattiċi ħżina jiġu għax xi ħadd jaqbad vers kelma joħorġa barra mill-kuntest u jifhimha kif ifettillu. Mela anke hawnhekk, x'inhu l-kuntest? Għax hu li jiddetermina kif ħanifhmuha b'mod korrett. Vers wieħed jibdek, tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Għax bl-istess mod li tiġġudikaw se tkunu ġġudikati u bil-kejl li tkejlu se jkun imkejjel lilkom. U għaliex tara l-iskalda li jifgħinħuk, imma ma tinnotax it-travu f'għajnek stess. Jew kif tista' tgħid lil ħuk ħallini neħħilek l-iskalda minn għajnejk, mbagħad tara travu jinsab f'għajnek stess. Ipokrita. Neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek stess u mbagħad tara sew biex tneħħi l-iskalda minn għajnħuk. Mela, jekk nifhmu l-kuntest x'qed jgħid Ġesu, eżattament tiġġudikax, ninnotaw dan. Ġesu qed jgħidilna tkunux ipokriti. Moħħkom biex tiġġudikaw il-ħadd ieħor għad-difetti li jinsabu fikom stess. Ġesu qed jgħidilna wkoll użaw l-istess kejl. Meta intkom tiġġudikaw, bħalma qed tużaw il-kejl ma' ħadd ieħor qisu wkoll li tużawh magħkom infuskom u tkunux wieġb ieħor. Qed jgħidilna wkoll f'dal-kliem toqgħodux ħsiebkom biex tikkritikaw lil nies oħra waqt li tinjoraw kompletament id-difetti tagħkom. Dan huwa ħsieb kollu mela tiġġudikawx hawnhekk mhijiex projbizzjoni kif ngħidu kontra kull tip ta' ġġudikar. Imma aktar twissija u istruzzjoni kif imissna niġġudikaw. Istruzzjoni biex ma niġġudikawx b'mod żbaljat. Twissija biex ma niġġudikawx bl-ipokrizija mingħajr ħniena u mhux skont il-Bibja. Għalhekk min juża din l-oġġezzjoni kif ngħidu left, right and center kull darba li xi ħadd ifettillu jiftaħħal u jgħaddi xi ġudizzju qed jieħu kliem Ġesu barra mill-kuntest u jifhem xi ħaġa li Ġesu la kienet jgħidha u waqqas xtaq jgħallimha. Bżonn nifqu nużawha u nifqu anke man-nies u ngħidulhom biex tiġġudikax mhix valida, mhix oġġezzjoni valida. Għaliex Alla mhux talli jgħidilna tiġġudikawx, iżda jikmandana ripetutament biex niġġudikaw. Il-Patti l-Ġdid mimli bordnijiet biex niġġudikaw. F'kull ktieb tal-Patti l-Ġdid barra wieħed Filemon insibu twissijiet biex inkunu fuq l-allert, biex nevitaw il-profeti folos, biex noqogħdu attenti kontra d-dottrina falsa. U dan nagħmluh biex nagħmluh rridu niġġudikaw. Mhux hekk tajba din jew mhix tajba. Mimli, Pawlu staġeb pereżempju u tnixxef lil Kristjani fil-Knisja ta' Korintu ma ġġudikawx raġel immorali li kien f'nofshom. Tistgħu taqraw fl-ewwel Korintin 5, vers 13, iċċassa hekk meta taqrat jekk qed jgħidilhom. Iċċassajtuni kif għandkom il-dar raġel u ma ġġudikajtux. Għax huwa d-dover tagħkom. Għalhekk it-tweġiba għal din l-oġġezzjoni tiġġudikawx, Ġesu jgħidilna biex ma niġġudikawx hi għandkom żball. B'dal-kliem Ġesu ma kienx qed jgħallimna biex ma ngħaddu l-ebda ġudizzju fuq ħadd, assolutament. Imma kienet jgħallimna kif imissna niġġudikaw. U għalhekk aħna meta naraw għalliema li qed jgħallmu tagħlim li mhux skont il-Bibja u qed jippromovu prattiċi inventati min-nies ħaniġġudikaw. Importanti. Sintendi dan dejjem nagħmluh fil-parametri ta' dak li tallimna l-Iskrittura. Sew, u mhux bl-addoċ. Jekk l-arreat tal-Kristjani huwa li jġġudika, it-tieni l-arreat huwa li jidentifika knisja jew individwu b'ismu. Xi ħadd qal li jekk l-ewwel kmandament huwa la tiġġudikax, it-tieni huwa la semmix l-liema folos b'isimhom. Xi wħud u dan qed intaqgħu magħhom jaqblu u jgħidu nisma' tajjeb li twissu lin-nies dwar ċertu dottrini u għalliema folos, però mbagħad imma ara ma semmux ta' il-xi ħadd jew ara ma semmix il-xi knisja għax tarhom, ġifieri sinċerament jiskandalizzaw ruħ kif? Ħassemmuhom b'isimhom.
qed tiżbaljaw meta ssemmu l-ismijiet ta' ċertu predikaturi u ċertu knejjes li qed jgħalmu jippromovu id-dottrini foloz. X'nirrispondu għal din l-oġġezzjoni? X'nirrispondu? X'pattern naraw fil-Bibja? Għażbu nara. Fil-Bibja nsibu ruxmat eżempji ta' individwi msemmijin speċifikament bisimhom. Miskin Adam identifikat bismu bħala dak li minħabba fih daħal id-nuf fid-dinja. Ruxmata slaten korrotti huma msemmijin speċifikament bisimhom. Qatt iltqajtu ma' xi jom li semmit il-bina Ġuda? Miskin naħseb Ġuda kien jippreferi ma jibqax imsemmi bħala dak il-persuna li tradixxa lil Ġesu. Però il-Bibja ma tantx jimporta mill-feelings ta' min huwa l-infals, ta' min hu traditur. Allura l-Bibja kattiva skont xi wħud għax issemmi l-ismijiet tan-nies tal-għalliema foloz. U mhux għax importana wis imma anke Satana imsemmi bismu, imsemmi bismu. Laħwa għandna preċedent ċarismu fl-Iskrittura illi mhux biżżejjed ninsinwaw li xi ħadd qed jgħallem dottrina falsa. Il-Bibja tidentifika bisimhom l-għalliema foloz. Għandikom ftit eżempji oħra, ftit mill-ħafna. Fl-ewwel Timotju, Pawlu jsemmi bisimhom tnejn min-nies li abbandunawh għax beżgħu mill-persekuzzjoni, Figelu u Ermogeni. Fit-tieni Timotju 2:17 isemmi lil Imenew u Filetu li ddevjaw mill-verità u għalmu talim li nfirex bħal kankrena. Fl-istess epistola isemmi lil Ġannes u l-Ġambre, nies ta' moħħ depravat. Fl-istess epistola tal-isfel isemmi lil Dema bismu bħala xi ħadd li ħabb id-dinja preżenti. U iktar l-isfel lil Alessandru l-Bronzar isejjaħlu għall-infals għax oppona t-talim tal-Apostli. Anke l-Apostlu Ġwanni, l-Apostlu tal-imħabba, it-timbra u ġudika lil Diotrefe. Bħala wieħed li rrid jikmandaw, jrid imexxiju u li saħansitra opponihom u oppona t-talim bismu. Daw kif azzardaw isemmu bisimhom. X'kull waħda, kif għamlu għadax, fejn l-imħabba, jgħidulna xi wħud. Semmew bisimhom għax għarfu l-gravità tal-ereżija u tad-dottrina falsa u għax ħabbew l-aħwa. Għax ħabbew l-aħwa. Tant illi rridu jwissuhom. Kien hemm min qal imma stanna nara. L-Apostlu Pawlu seta' jwissi għax kien apostlu. Fair enough. Però mhux istess għalinna biex nimitaw lilu xi 4 darbiet. Mhux hekk jew le. U aħna nimitaw anke f'dil ħaġa. Mela l-aħwa mhux biżżejjed li nwissu kontra talim jew liema foloz u nagħtu biss ħiel b'mod vag mingħajr ma nidentifikawhom bisimhom. Din isuha, din bla sens. Ħanedilkom għaliex. Ħantikom l-ewwel qasimgħu dil-Iskrittura. Rumani 16-17. Issa neżortakom l-aħwa ħalli tħarsu ruħkom minn dawk li jikkawżaw id-diviżjonijiet u l-ostakli kontrarju għat-talim li intom tallimtu u evitawhom. Smajtu għadin? Ħarsu ruħkom minnhom u evitawhom. Kif nistgħu nagħmlu dan ma nkunux nafu minn huma? Mhux hekk jew le. X'iswa li jien ngħidlek isma' hemm ħanut fir-raħal fejn toqgħod. U dan qiegħed ibih prodotti avvelenati u ma ngħidlekx li ma ħanutu. Jew ngħidlek li ma ħanutu, ma mbagħad ma ngħidlekx li ma huma l-prodotti. Ma tagħmilx sens, hekk jew mhux hekk. Ma tagħmilx sens. U ma nkunx qed nurik la mħabba sinċira xejn. Mhux biżżejjed min kun vag u ġenerali. Mhux biss l-aħwa meta twissija li tkun vaga ma tiswa xejn fuq naħa għandha valur meta tkun speċifika. U ħanajdilkom għaliex meta nidentifikaw l-għalliema foloz bisimhom inkunu qed nuru mħabba. Imħabba sinċira l-ewwel nett lejn l-aħwa ġenwini. Lejn l-aħwa lejn ħutna Kristjani li jinsabu qabli mqarqa u ma jafux daw. Daw qegħdin hemm jisemgħu u ma jafux. Mela meta aħna nwissu nsemmu l-ismijiet ta' min hu predikatur fals, qed nuru mħabba l dan nies għax qed niftħulhom għajnejhom. Bħannaġ qed nuruhom li hemm dak il-lupu, mela allura jaqbillhom jaħarbu. Qed nuru mħabba wkoll
dina ftit iqisuha lejn l-għalliema veri. Jekk aħna nkunu vagi u ngħidu isma' jien pereżempju ngħid ħares Malta hawn predikatur li qed jgħallem dottrini folos u nieqaf hemm. Min hu sinċir, il-predikaturi sinċira, jistgħu jinkwitaw jgħidu ma da għalijiet jgħid. Da għalijiet jgħid. Mentri meta aħna tinsemmu ed identifikaw, dawk il-predikaturi u għallima sinċiri ħanajtek jieħdu r-ruħ. Jieħdu r-ruħ. Okay? Mhux biss, qed nuru mħabba wkoll meta nkunu speċifiċi anke lejla li ma folots. Tinsewx illi fi Filippin 3 naqraw hekk. L-għalliema folots, tafu x'inhu tmiem tagħhom it-telfin. Mela, meta nsemmuhom bisimhom u nesponu tal-infals, qed nuruhom imħabba u qed intuhom ċans jiftħu għajnejhom u jirrealizzaw li qegħdin fl-iżball u jindmu u jinħelsu mit-telfin. Dik hija l-imħabba l-aħwa. Għalhekk għandna bżonn mhux biss inwissu imma nwissu wkoll b'mod speċifiku. Mela, meta naraw l-Evanġelu tal-Grazzja jew dottrini fondamentali qed ikunu mawġin, mhux tal-li mhix option, imma d-dover tagħna li nwissu u wkoll insemmu bisimhom l-għalliema folots. Dan nagħmluh sintendi semmiha ma noħodha for granted. Dan nagħmluh b'mod responsabbli, dan nagħmluh b'intenzjoni tajba, imbuttati dejjem mill-imħabba u mhux bla doġġ, jew b'xi pika, jew b'xi għejra, bl-ebda mod. Irridu wkoll noqogħdu attenti għax da żball komuni ta' ħafna. Li nevitaw nittimbraw il-kull min ma jaqbilx magħna, okay, f'kollox, jew f'xi punti bħala l-infals. Alright, irridu nżommu l-bilanċ anke hawnhekk. Oġġezzjoni oħra. X'ingħidu għal Mattew 18 jgħidulna xi wħud? Mintomx tobdu lil Alla, meta qed tikkritikaw pubblikament għall-infals, minflok issemmu ismu u tikkritikaw imiskom, titkellmu miegħu fil-privat. Għaliex hemm miktub. Hemm miktub hekk jgħidulna. U jekk ħuk jidneb kontrik, mur u rih id-difett tiegħu bejnek u bejn waħdu u jekk jisemak tkun irbaħt il-ħuk. Qed tara? M'għandekx tikkritika pubblikament, mur, sibu ras imbras u korriġih. Din hija l-oġġezzjoni, però l-mistoqsija l darb'oħra nistaqsu x'inhi. Fuq xiex qed jitkellem hawn Ġesu? Fuq l-għalliema folots. Hawnhekk Ġesu fuq l-għalliema folots, it-tweġiba faċilment insibuha mill-kuntest. Għaliex il-Mulej f'dan il-passaġġ qed jirreferi għal xi offiża personali. Għal xi nuqqas ta' ftehim bejn żewġ aħwa fi knisja. Fuq hekk qed jitkellem, mela fuq l-għalliema folots, m'ebda indikazzjoni jew direttiva f'din ta' kif għandna nimxu mal-għalliema folots. Anzi, teb tkunu tafu li meta jissemmew l-għalliema folots, id-direttiva hija l-kontra, hija l-oppost. Esponihom, ikxifhom għal-ġid tagħhom u tal-oħrajn. U qed ninsew Ġesu kif iddilja mal-Fariżej u l-għalliema folots ta' żmienu kif iddilja magħhom. Għamel xi laqgħa ta' diskussjoni fil-privat biex isibu dawk il-punti li għandhom komuni, jibnu relazzjonijiet u jmexxu l-unità u l-ekumeniżmu f'Ġerusalemm. Hekk mexa Ġesu magħhom, tafu kif mexa pubblikament, ċanfarhom u esponihom. U Stifnu, l-ewwel martri, għala taħsbu li l-meċċer reliġjuża ħaġruh, tajt minħabba kliem ħelu li qalilhom ras imbras. Nies benuqkom irmazzati u bla ċirkonċiżjoni fil-qlub u l-widnej għallhom pubblikament. Li dejjem tirreżistu lill-Ispiritu Santu. Intom li tirċevejtu l-liġi kif moddija mill-anġlu frattant ma żammejtuhiex. Ikkoreġġu l-għalliema folos fil-privat mhux tesponuhom pubblikament għax hekk kien f'Mattew 18 jgħidulna xi wħud. Ma naħsbux ew ma naqblux għaliex dan ma kienx il-ħsieb ta' dak il-kliem. Sintendi jekk wieħed irid javviċina għall-infals fil-privat. Go ahead. Però l-esperjenzi ta' min għamilha tkellmu ma' xi ħadd illi għamilha dina. U tara x'jgħidilkom jekk kienux pożittivi r-riżultati, staqsuhom kemm laqahom dak li jkun, staqsuhom x'diskussjoni intelligenti kellhom ma' dal-għalliem, kemm irnexxielhom jikkonvinċu, staqsuhom x'ħareġ minn dik il-laqgħa.
U jgħidulkom kemm kienet worth it illi mal-lim fals tipprova tintaqa' miegħu ras imbras. Imma apparti dan, il-Bibja tagħmilha ċara illi għall-lim fals irid ikun espost, u msemmi bismu mela tintaqa' miegħu fil-privat u twitbu ras imbras. Din oħra, ismawha, minflok tikkritikaw, mhux aħjar titolbu għal dak li jkun. Smajtu għadi? Ma l-ewwel nett, aħna tiġà nitolbu għall liema folot. Tafu, intom, tiġà. F'kull laqgħa ta' talb nitolbu għall liema folot u għal dawk li huma ingannati nagħmluha, tiġà. Però li tajt li huwa żball li wieħed jitkellem pubblikament għax biżżejjed titlob għalihom, allura tmur kontra dak li l-Iskrittura tallimna b'mod ċar. Fil-fatt, dak li qed jgħidu dan nies huwa veru, Ġesu u daw kollha mexxin mill-Ispiritu Santu li wissew kontra l-liema folot, kixfuhom, semmewhom bisimhom u għafqulhom pubblikament, għamlu żball. Għax kien ikun biżżejjed kieku talbu għalihom. Meta l-Apostlu Pietru għażaq, tiftakru, u għamel kompromess mal-verità, Pawlu ma ttix il-kwistjoni billi joffra xi talba fiskiet. X'għamel imma? Opponih f'wiċċu, waqaflu direttament u kiteb biex nibqgħu niftakruha jgħaddu kemm jgħaddu żmien, ma jmissux talab għalih biss. Mela jesponih fejn kien il-żball. Mela kieku din l-oġġezzjoni hija valida daw kollha żbaljaw li mhuwiex il-każ. U anke aħna nitolbu għal dak, mela le ma jfissirx li mbagħad ma nikkritikawx, ma niġġudikawx b'mod sew. X'iswa tikxef l-errur u tkun negattiv? Mhux aħjar tkun pożittiv u tikkonċentraw biss fuq it-tajjeb, fuq il-ġid li qed jagħmel dal-għalliem, minflok tiffokaw fuq l-iżbalji u l-ħażin. Wara kollox, u din qed tismawha wkoll. Anke jekk xi affarijiet huma ħażina, imma jgħid ħafna tajjeb. Jgħid ħafna tajjeb. Dina vera tajba. Jiġifieri bl-istess argument, għax aħna nużaw l-istess argument, allura int m'intix se tinkwieta jew tieħu xi azzjoni. Jekk tkun taf illi għalliem li għandu qed tibgħat il-bintek għal privat fid-dar huwa pedofilu. Mhux hekk? M'int tagħmel xejn. U jekk xi ħadd jiġi u jgħidlek isma' jipprova jiftaħlek għajnejk, tgħidlu għala qed tisponih. Ħares li pożittiv, tax kemm hu bravu, tax kemm jaf jgħallem, għala tkun negattiv. Anzi, jekk tkun taf li forsi anka il-ġara tiegħek, għandha tifla li tmur għandu, m'int tgħidilha xejn. M'intix qed twissija, għax ma trix tkun negattiv. Tas kemm għandu talent jgħallem, għandu karizma jħobba mit-tfal. Qed tifhmu jew le, mela allura. Jekk dan jgħod tal-ġisimna, jekk dan jgħod kemm aktar jgħod għar-ruħ tagħna, tinsew qatt l-aħwa li l-ereżija u d-dottrina falsa tmarret u teqret ir-ruħ u hija periklu dannu għar minn kull ħsara fiżika jew psikoloġika li nistgħu inġarbu. Hija gravi l-ereżija. Għalhekk mela le, aħna rridu nkunu pożittivi. M'hemmx dubju, però mhux li nuru l-imħabba u l-aċċettazzjoni sal-punt li mbagħad ma wissux fejn naraw l-iżball u l-ereżija. Oġġezzjoni oħra. Dina mhix daqshekk komuni, però intqajna magħha, di jgħidula l-oġġezzjoni mibnija fuq il-parir ta' Gamaliel. Ħanfakkarkom. Mhux ħaġek. Meta xi ħadd jitkellem u jagħmel evalwazzjoni ta' xi dottrina, moviment jew għalliem, kif se nagħmlu aħna fil-laqgħat li ġejjin, spiss titressaq din l-oġġezzjoni mibnija fuq il-famuż parir ta' Gamaliel, daqs li dan l-iktar bidem għaref intaqgħu miegħu fl-Iskrittura. Ħanfakkarkom, fl-Atti 5 naqraw kif Pitru l-Apostli tressqu quddiem is-Sanedrin. U dawn ma kinux jafu x'ħajaqbdu jagħmlu bihom prattikament. U qam Gamaliel u tal-parir tiegħu. U f'vers 38 u 39 naqraw hekk. U issa ngħidilkom għal Gamaliel, warbu minn dawn l-irġiel u ħalluhom. Għax jekk dan il-pjan jew din l-attività mill-bniedem
se tisfaxxa. Imma jekk kien minn Alla, mintom se tkunu kapaċi twafquhom li ma tinstabux saħansitra qed tikkumbattu kontra Alla. Mela, irridu nammettu li inizjalment dal-parir jidher jagħmel sens. Tridu tkunu tafu qed jgħid jekk ħidma minn Alla jew le. Stennew, jekk kien minn Alla tkompli, jekk kien mill-bniedem tisfaxxa fix-xejn. Jidher għaref, kawtiel. Gamaliel hawnhekk. Fil-fatt għamel żewġ tqarrijiet li huma veri u korretti x'inhuma li iva x-xogħol tal-bniedem jispiċċa u li x-xogħol tal-Alla mhux ħajtwaqqaf. Għandu raġun. U hawnhekk li ħafna jitqarqu. Għaliex dejjem l-errur dejjem ikun imħallat mal-verità. Anka f'dan il-każ. Kellu raġun, però meta wieħed issew x'kienet jipproponi Gamaliel, jinduna l-argumenti tiegħu fejn għandhom x'jaqsmu l-liema folots u wieħed żbaljat totalment. Araw għaliex. Għaliex l-ewwel nett Gamaliel ma kienx qed iqis xi ħaġa importanti. Illi il-waqa' tal-ħażin tad-dottrina falsa tista' ġebbed sekli sħaħ. Tista' ġebbed sekli sħaħ. U allura iż-żmien mhuwiex it-test tal-veraċità tal-lim jew ta' moviment. Bit-test ta' Gamaliel allura nista' nikkonkludu li l-Iżlam u l-Induiżmu huwa tajjeb 10 kamilhom sekli. Gamaliel nesa illi Alla mhux dejjem jiġġudika l-fals minnu fih. Mhux dejjem. Xi istituzzjonijiet u għalliema folos se jibqgħu sakemm jerġa' jiġi Ġesu. U fil-frattemp, skont Gamaliel, l-aħjaru li ma nagħmlu xejn. Għax iż-żmien qed parir. U sa dan it-tant mhux importanti għal Gamaliel b'min u b'kemm nies iqarqu u jeqirdu l-għalliema folots. Mhux importanti, tagħmel xejn. Stenna x'parir dak? X'parir dak? Li nippreferu l-parir ta' Gamaliel minflok id-dexxerniment iwassal għal waħda minn żewġ konsekwenzi ħżiena. Mela għax jekk nagħmlu hekk jew jekk ma nagħmlu xejn, jew ma nissapportjawx dak li hu veru, li hu tajjeb u minn Alla. Inkella ma ngħidu ma nagħmlu xejn dwar dak li jiddiżonora lil Alla u ta' periklu għall-erwieħ. Ikkunsidraw daw jekk l-apostli sewwa kellhom raġun, okay? U d-dottrina li kienu qed jgħalmu kienet korretta, imisshom kienu sapportjati u nkoraġġuti, mhux hekk? Jekk minn banda l-oħra kienu qed jgħalmu l-errur u l-eżija, allura ma kienx imisshom jitħallew jitlu fit-tempju u jkomplu. Però Gamaliel u sħabhom ma għażlux naħa. La waħda u waqqas oħra, la favur u waqqas kontra l-apostli dal-parir ta' Gamaliel u min jissuġġerjuna huwa abdikazzjoni tar-responsabilità. Inti m'intix qed tieħu responsabilità li tażel u li tiġġudika kif inhu d-dover tiegħek. Normalment dawk li jagħmlu dan bracket żgħira, dan li jagħmlu dan l-appell bil-parir ta' Gamaliel taf min huma dawk li jixbħuh. U qed japplikaw dal-parir għal ħajja tagħhom. Mhux probabbli fil-ħajja personali tagħhom ħadu xi deċiżjoni jew għażla li mhix skont ir-rida t'Alla u qed jevitaw li jiffaċċjaw il-ġudizzju t'Alla. Mhux probabbli dawn huma dan nies meta xi ħadd jgħidlek hekk, okay, hemm imma tieħux pożizzjoni għandhom il-Bibbja kollha qudiemhom, però jippreferu l-kliem ta' Fariżew. Mela, affaċċjati bil-periklu aħna tal-ereżija u tagħlim li mhux skont il-Bibbja, Gamaliel għajdilna tagħmlu xejn. Tieħdu ebda deċiżjoni, azzjoni ebda azzjoni la favur u waqqas kontra. Aħna ma nagħtux każ dal-parir ta' Gamaliel imma aktar irridu nobdu il-Alla. Li għajdilna isma' iddixxernu u ikxfu fejn hemm l-iżbal. Oġġezzjoni oħra. Qed turu nuqqas ta' mħabba di komuni. Di xi mħabba. Fejn l-imħabba? Qed tkunu kattivi ta' qed kisru l-unità fil-ġisem u ġibu l-firda fil-ġisem ta' Kristu meta qegħdin titkellmu, meta qegħdin tagħtu ġudizzju. Jien aħna ngħidu qed nuru nuqqas ta' mħabba x'nikxfu l-errur u nwissun. Liema huma l-ġenituri l-iktar li jħobbu l-ulidhom? Dawk li jwissuhom, anke ġieli b'mod sever, jew dawk li jħalluhom jagħmlu li jridu. In-nuqqas ta' mħabba tkun
kieku nħallu n-nies fil-għama, kieku nħalluhom hemm u jemnu u jibbelaw dak li għall-infants ibellalhom. Dik tkun nuqqas ta' mħabba mela li nwissuhom. Qed inkunu kattivi. Tafu min ikun kattiv? Ħanajdilkom jien. Dawk li qarqu bruxmata Kristjani ġenwini u jiżvijawhom it-triq. Dawk li jwedu l-batuti u l-vulnerabbli fejqan, risq, suċċessi, ħelsien f'ħakkatajn minn kull vizzju problema. Imbagħad meta ma jseħħx jgħidulhom li għax m'għandhomx fidi. Dik il-kattiverija, dik kattiverija mela li nwissu. U qed inġibu l-firda u d-diviżjoni. Veru mela li hawn min iġib il-firda u aħna ma naqblux magħha. Imma min huma li jġibu d-diviżjoni? Dawk li jħeġġu lil-aħwa d-discerniment. Dawk li jinkoraġġixxu jwissu kontra dottrina falsa u prattiċi mhux skont il-Bibja, jew l-allima folots li jintroduċu l-erezija u jħarbtu l-Knisja ta' Kristu, l-ġisem ta' Kristu. Min huma? Tafu min? Żgur li mhumiex dawk li jwissu jistidnu għad-discerniment. Mela anke din l-oġġezzjoni l-aħwa nirrifjutaw għax mhix valida. Jgħidulna xi wħud, imma tinsew xem fluqa 9 iżamawha. Ġwanni wieġeb billi qal, Mgħallem, rajna l xi ħadd jixħed il-barra demonji f'ismek u ma ħallejniehx. Ejjew provajna wafquh. Għax mhux wieħed minna. U Ġesu qallu tipprojbuhx għax min mhux kontrikom u magħkom. L-oġġezzjoni mhux ħaġa hekk. Jekk kallimek jipridka f'isem Ġesu, f'isem Alla, da fit-tim tagħna. Da wieħed minna għalfejn ħad toqgħodu tesponuh. Okay? Qed tagħmlu ħażin ara. Ġesu qalilna, qallu l-Pietru, fimt? Ħalluhom. Però dan hu tassew dak li Ġesu qed jgħallem dal-passaġġ. Innotajtu li d-disċipli ma qalulux provajna nwafqu għax kienet jgħallem dottrina u tal-Imperatorus. Ma qalulux hekk. Qalulu provajna nwafquh għax mhux wieħed minna. Mhix l-istess ħaġa. Nassigurakom illi kieku l-każ kien tat-tieni li dat-tali kienet jgħallem dottrina falsa, Ġesu ma kienx ħajdilhom twafquhx. Ħalluh għax dana wieħed minna ċertament. U kif nafuh dan? Għax hu nnifsu kull darba li ntaqa' ma' dawn l-allima wafqilhom. Bil-kliem u għax hu nnifsu tan eżempju bħajtu. Allura żgur li dan mhuwiex is-sens ta' din l-oġġezzjoni. Assolutament. Mhux sew tattakkaw Kristjani oħra. Mhux aħjar teħduha kontra x-Xitan milli tattakkaw il-Knisja. L-ewwel nett. X'attakku dan. Għax dina nisma'w tattakkax. X'attakk u dan. Jiġifieri jekk xi ħadd bi spiritu tajjeb, ipoġġilek mistoqsijiet u jitolbok tweġibiet bibliċi qed jattakkak. Jiġifieri min jieħu dak li qed jgħidu ċertu predikaturi li qed jgħalmu f'isem Alla, iqabblu ma dak li hemm fl-Iskrittura biex jaraw x'veru u jwissi kontrih, dan qed jattakka. Il-għala ngħidulhom il dan nies il-għala qed tinterpreta dan bħala ostilità, bħala attakk. Kif qed issostni jekk xi ħadd jistieden li xi ħadd ieħor għad-discerniment, jew iwissi dan qed jiżbalja. Qed jitneb għax qed jattakka. X'raġunament hu dan? Għaliex qed tgħid li qed nattakkaw dil-kelma barra minn loka. Imissek tgħid li min jistieden għad-discerniment qed jipproteġi l-Knisja. Mela jattakka? Ma taħsbux illi ikun ferm iktar għaqli. Kieku dak li jkun minflok iħossu attakkat u jiddefendi ruħu jew lill-allim tiegħu b'din l-oġġezzjoni, ma taħsbux li jkun iktar għaqli kieku jekk hu daqshekk konvint hemm it-tagħlim tiegħu jaqbad dak li qed ngħidulu u jirrispondi għalih u jagħti tweġiba għalih b'argumenti mill-Iskrittura għax importanti, mhux argumenti mill-esperjenza, mhux argumenti minn xi viżjoni jew ħolm, ma jkunx aħjar hekk minflok tgħid ismu tattakkax u inti qed tiddefendi għax ma tweġibx. Għax ma tweġibx għall-argumenti li qed ipoġġulek. U
għalunna ma nattakkawx xitan. Mela ħanet ninsew minn hemm wara li ma folot? Min hemm warahom? Mhux Satan hemm warahom? Jiġifieri jekk ħanużaw li tal-attakk meta ħanet nesponu fir-realtà qed nattakkaw iwa lilu. Għax hu hemm warahom, jiġifieri jekk noqogħdu sejrin hekk mhix ukoll oġġezzjoni illi hija valida u skritturali. U din oħra qed tagħmlu ħażin li pubblikament tistidnu n-nies għad-discerniment għax in-nies tad-dinja meta jarawkom tmaqdru l-xulxin, okay? Ħajmaqdruna u ħajgħidu wara daw, ġieli smajtu għadin, mela allura aħjar tonxru ħwiex maħmuġin jew x'jgħidu ġewwa fil-kwiet. L-ewwel nett tafu nagħmlu x'nagħmlu in-nies tad-dinja ħajkritikawna. Veri jew le? Min x'imkien daħdaq l-aħħar. Jiġifieri tajt u tagħmel x'tagħmel. Minu tal-dinja ħajkritikak anke l-Kristu, jiġifieri li kien żgur perfett sabulu xi ħaġa u ħajruh xitan. Jiġifieri l-ewwel ħaġa. T-tieni ma jfissirx li aħna mhux ħażin, niġu naqgħu nqumu, orrajt jippurtana x'aħsbu n-nies tad-dinja, le mhux dak li qed ngħidu, però li qed ngħidu li maħniex lest nissagrifikaw il-verità fuq l-altar tal-imħabba jew tat-testimonjanza tagħna. Bħalma din ukoll iftakruha, bħalma jkun hemm min maqdarna għaliex qegħdin nieħdu stand kontra l-ereżija, kunu konxi li ħajkun hemm min jammirana. Okay? Ħajkun hemm anke nies tad-dinja li jammirawna, li aħna il-verità ma niċċajtawx magħha u lesti niddefenduha. Jiġifieri oġġezzjoni oħra li mhix valida. Isimgħu din l-oġġezzjoni. Ja ħasra li kieku taf li t-tali, kif nafu jien jgħidulna, kieku ma tikkritikax. Ma tafux personalment. Kieku kellek ċans issir tafu tintaqa' miegħu tinduna xi bniedem tal-affarijiet tiegħu. Kemm huwa omli, kemm huwa żeluż għal mulej, kemm jaħdem għalih, kemm dejjem lest li jgħinha, kieku tafu ma tikkritikax. Oġġezzjoni qawwija dina, però dal-prinċipju wkoll u din l-oġġezzjoni ma treġix. Għaliex dan huwa wieħed minn dawk l-argumenti li nsejħulhom deflection tactic jgħidulha, ġifieri. Tattika li tixxifti l-argument, daw għawru x'mata minnhom, daw wieħed minnhom. Qed tgħid xi ħaġa u xi ħadd ieħor jixxifti għalek l-argument fuq xi ħaġa oħra. F'dal każ ħares lil karattru tiegħu. Mela l-ewwel nett. Il-karattru ta' għalliem u t-tagħlim li jgħallem huma żewġ affarijiet differenti. Okay? Mela, meta aħna nevalwaw dottrina ta' predikatur, maħniex qed nikkritikaw il-karattru tiegħu. Okay? F'mwar id-differenza, jista' jkun raġel tal-familja missier perfett. Maħniex qed nikkritikaw dik, aħna qed nevalwaw id-dottrina u t-tagħlim li qed jgħallem. It-tieni, m'hemmx għalfejn tkun taf għalliem personalment biex taqbad it-tagħlim tiegħu u tqabblu mal-iskrittura biex tara u x'veru jew le. M'hemmx għalfejn. It-tielet, problema oħra ta' dan l-argument iktar gravi tinsab illi xi ħadd jew dak li jkun jassumi il-karattru jew il-karizma personali ta' individwu huma aktar importanti mill-evalwazzjoni pubblika tad-dottrina li qed jgħallem. Jew huma prova tal-veraċità tiegħu. Qed tifhmu din qed nagħmlu dal-iżball int meta tirraġuna għax qed tgħid illi l-karattru tiegħu hu iktar importanti mit-tagħlim tiegħu. Bl-istess argument allura kieku xi ħadd jiltaqa' pereżempju mad-Dalai Lama u jkun impressjonat bil-preżenza tiegħu kif jgħidulna xi wħud, dan jikkonferma l-reġjon li jgħallem issalva l-erwieħ. M'għandux jaqsam. Il-preżenza tiegħu, il-karattru tiegħu differenti mid-dottrina li jgħallem. Mela, meta niġu biex nevalwaw għalliem, id-dera esterna, id-don, il-karizma tiegħu, il-karattru tiegħu, is-sinċerità apparenti tiegħu kemm jaf il-Bibja mhumiex biżżejjed u lanqas prova jew konferma li dak li qed jgħallem huwa Bibliku u hija veru. Okay? Tinsewx illi hawn minnu naġa minn barra imma lupu feroċi minn ġewwa. Tinsewx illi Satana nnifsu jitravesti lil nnifsu f'anġlu tad-dawl. Okay? Fl-aħħar mill-aħħar min jirraġuna dal-mod.
dak li qed jagħmel qed jevita u jinjora kompletament il-kwestjonijiet. Okay? Qed jevita l-mistoqsijiet li qed insaqsu mill-mistoqsijiet speċifiċi li jkunu qegħdin inresqu u jixxiftja. Okay? Minflok iwieġeb qed jgħid nisma' ħarsu hawnhekk, ħarsu lil karattru tiegħu, kieku tafuh ma tikkritikawx. Mela, xi ngħidu lil dawk li jresqu din l-oġġezzjoni? Ngħidulhom mhux biżżejjed li intammira lill-pastor lill-għallim tiegħek u tajt kemm hu bravu, kemm hu raġel sew, mhux biżżejjed. Tkunx impressjonat minnu jew mill-karattru tiegħu sal-punt li tagħlaq għajnejk għal kritika li qed tiġi mresqa kontra dak li qed jgħallem hu. Lanqas toħodha kontra min qed jagħmel evalwazzjoni biblika ta' x'qed jgħallem u qed jikkritikah b'mod ġust biex minn għalik tiddefendih minn xi persekuzzjoni għax hawn ħafna ukoll joħorġu għal biex jiddefendu l-pastor kif xi ħadd jikkritikah. Okay, għax bħal dak li qallu di xi persekuzzjoni ta' barra minn hawn. Imma minflok il dan nies ngħidulhom wieġeb b'argumenti, wieġeb b'raġunijiet. Okay, għall-mistoqsijiet li qed ipoġġi. Taħrabx u tixxiftjax l-argument b'oġġezzjonijiet bħal dawn. Qed noqorbu għall-aħħar ta' dawn l-oġġezzjonijiet. Qed tajt jgħidulna xi ħud illi tali qed jgħallem dottrini mhux skont il-Bibja. Imma lili jgħini ta' taf kemm għeni u taf kemm kbirt fir-relazzjoni tiegħi mal-mulej minħabba fih. Għaliex qed tikkritikah? Għaliex qed tajt li huwa għalliem fals? Aħna nifhmu li huwa diffiċli ferm li xi ħadd jilqa' kritika dwar ċertu persuna li jidolizza, li jammira u li anke jħobb, sinċerament. Konvint li dan għenu jikber fir-relazzjoni tiegħu mal-mulej. Anke aħna għaddejna minnha, meta ħarsu lura, ħalla ħares xi ħadd imislek l-awtur favorit tiegħek jew ikkritikah għax toqmos. Però tajjeb li nkunu nafu li daqs kemm huwa impossibbli li xi ħadd jikber fiżikament. Jekk, okay, dieta li qed jiekol u l-ikel li qed idaħħal fih huwa mħallat bil-valenu, okay, daqstant ieħor impossibbli tikber verament, spiritwalment, bikel li jitemak għall-infals. Għalli jipritka l-errur imħallat ma' ħafna verità. Mhux biss imma eventwalment mhux tal mhix ħatikber, ħatimrad spiritwalment u ħatmut. Dan ngħiduh bl-ikbar rispett għal dawk li jirraġunaw b'dan il-mod. Min għalik kbir spiritwalment. Forsi bħalissa tara tibdil, huwa xi ħaġa tajba, però dan mhux il-frott li se jibqa'. Għaddejna ma' ħafna niżek. Il-frott li jiġi minn dottrina falsa li qed tirċievi jista' jieħu snin u jdum qabel ma jġib ir-rovina fil-ħajja ta' persuna. Jalla, mhux jalla jiġri hekk, imma meta jiġri hekk il xi ħadd, jalla dan ma jinħasadx, jalla ma jiddisprax, imma jdur lejn il-mulej u b'umiltà jerġa' jfittxu fil-verità ta' kemmtu. Għaliex eventwalment il-frott mhux ħajibqa'. Veru jaġġezzjonaw xi wħud illi t-tali, okay, xi drabi jiżbalja, imma ma jfissirx li huwa l-infals. Mhux il-kol kemm aħna nisbaljaw, smajtu għali. Mela, hemm differenza kbira bejn xufier ta' karozza li javolja jsuq bil-galbu, okay, jum fost l-oħrajn joqtol lil xi ħadd f'inċident ta' traffiku u serial killer. Okay. Differenza kbira. L-istess, hemm differenza enormi bejn għalliem li ġeneralment jgħallem dottrina korretta u dan jagħmel xi żbalji innoċenti kultant. Jinduna bihom, jindem minnhom u jkorreġihom u għalliem fals li jibqa' jinsisti li jgħallem dottrina mhix skont l-Iskrittura. Differenza kbira. Ejja ma nippretendux li t-tnejn li huma l-istess. Li qed jagħmlu li ma folos mhumiex żbalji innoċenti u daħ naraw fil-laqgħat li ġejjin. Okay? Mhumiex żbalji innoċenti darba imma hija proklamazzjoni b'intenzjoni kontinwa ta' dottrini li mhumiex skont l-Iskrittura. U minħabba fekk li lil dawn nesponuhom u nsemmuhom bisimhom, però mhux lill-għalliema li kultant jiżbaljaw. Okay? Ħadd minna u din nagħmel enfasi fuq ħadd minna ma jikklejmja li għandu teoloġija perfetta.
il-koll qabel inħadnu xi forma mhux hekk ta' tagħlim li mhux eżatt, skorrett, però dan ma jfissirx li aħna għallima foloz. Mhix l-istess ħaġa. Ħa niddistingwu bejn żbalji u żbalji, bejn għalliema li kultant jiżbaljaw u għalliema li ripetutament jgħallmu dottrini foloz. Jekk Alla jrid fl-aħħar taħdita parti minna ħantikom is-sinjali ta' kif inti tinduna l-illim huwa fals. Għandna l-istra sinjali jekk Alla jrid naqsamhom magħkom ukoll fl-aħħar waħda fuq id-discerniment. Mela, ta' qabel tal-aħħar bħala oġġezzjoni. Isma'u għadina. Imma anka jekk affarijiet li jgħallem, mhumiex bibliċi, magħhom jgħidu ukoll it-tajjeb. Jiena, taf x'nagħmel? Nieħu t-tajjeb u nħalli u narmi l-ħażin. Ħanajdilkom, jiġifieri jiddispjaċini li niddubita kemm hawn minna li kapaċi niddixxernu. Naraw b'mod ċar nuqqas ta' discerniment fil-Kristjani. Esaġerat. Jiġifieri number one niddubita. Jekk inti tajtek kemm kapaċi tiddiskrimina u tiddixxerni dak li hu vera ta' Alla minn dak li mhux. Jiġifieri dik hija l-ewwel waħda. Jiena pereżempju fil-passat dal-parir tajtu. Ħud tajjeb u għarrab il-ħażin. Jew kif jgħidu take the meat and leave the bones. Però meta tajtu dejjem tajtu fejn jidħol il-qari tal-letteratura u dejjem tajtu wkoll bit-twissija jekk ikun awtur. Attenti, meta l-Bibja titkellem dwar l-għallima foloz, ma tagħtinix istruzzjoni ta' dil kwalità. Ma tgħidilniex ħud tajjeb tiegħu, ħud tajjeb u ħalli l-ħażin, għall-kuntrarju, tgħidilna biex ma nilqawhomx. Tgħidilna biex anqas inħadnuhom, biex laqqat nixxierku magħhom, tgħidilna il-kontra ta' din l-oġġezzjoni. Dik mandana biex nħarsu ruħna minnhom u nżommu lil nafusna kemm jista' jkun il-bogħod. Dan għaliex? Għaliex l-errur u l-ereżija jiġbħu l-ħmira li dwarha naqraw ftit ħmira tħemmer l-ħaġna kollha. Għalhekk. Ftit errur imħallat mal-verità jiswa daqs errur sħiħ. Ħlief li huwa iktar innoċenti. Għax imħallat mal-verità. Alla jobgħod taħlita tal-kwalità. Jiena nilqgħu jalla tilqgħu twissija ta' Rajl, ta' J.C. Ryle. Jgħidlek isma'wa. Attenti, tissoponux li għallim ta' min tafdaħ għaliex avolja jħaddan veduti difettużi u foloz ma dan kollu jgħallem ħafna li hu veru. Dan hu propjament il-bniedem li jista' jagħmlilkom l-iktar ħsara għax l-iktar li l-valen hu perikolus u meta hu mħallat ma jikel bnin. Xi ħadd qal anke Arloġġ żmagat f'xi ħin jiġi jaqbel mal-ħin propja. X'tambi Arloġġ bħal damma? Armi ħlem, għax mhux tal-li ma jgħinekx, tal-li ħarbtek. L-istess mid-dottrina u l-allima foloz. Kultant jgħidu xi ħaġa tajjeb, però ma nkomx tambuh. Narmuhom lem, narmuhom mhux bħala persuna ma bħala talim. Ħallejt l-aħħar, kif jgħidu, ħallejt l-aħjar għall-aħħar. Għaliex din l-oġġezzjoni żgur smajtuha? Naraw, żgur smajtuha għaliex komuni ħafna fil-movimenti karizmatiċi u anka fil-Word of Faith. Appena xi ħadd jażarda juża d-discerniment biex jevalwa xi għalliem u t-talim tiegħu, araw titla' lajta missux il-midluk tal-mulej. Bum. Mill-ewwel. Qabel xejn. U din f'mod tajjeb. Normalment, u din ngħidha b'responsabilità. Il-ġemat li jużaw din l-oġġezzjoni huma dawk li l-pastor tagħhom huwa għallem fals. U qed jgħallem dottrina li miskritturali. Ifhmuha din. B'dan il-kliem u b'din l-oġġezzjoni tafu x'qed jagħmlu? Qed jipproteġuh. U qed jagħtu il-go ahead biex jgħallem u jgħid li jrid mingħajr ħadd ma jopponih. Mingħajr ħadd ma jażżarda jiftaħ ħalqu u jitlob spjegazzjoni. Jew ġustifikazzjoni skritturali. B'din l-iskuża li hu il-midluk tal-mulej qed jgħidulek ara biss tiftaħ ħallek.
ara biss tiċċallinġja, ara biss tistaqsi. U jekk xi ħadd jagħmel hekk qed jidneb. Għax qed jikser dal-kmand Bibliku għax Alla qal ara tmissu il-midluk tal-mulej. Imma nerġgħu mmorru lura il-kuntest. Jasra kieku biss nagħmlu dan l-eżerċizzju nevitaw kif għattilkom ħafna problemi. Din intaqgħu magħha, okay, dil-frażi. Fl-ewwel tib tal-Kronaki, kapitlu 16, vers 21 u 22, u eżatt l-istess sentenzi insibuhom ukoll f'Salm 105, vers 14 u 15, l-istess fotokopi, u naqraw hekk. L-ewwel, u għal Alla ġifieri, ma ħalla l-ħadd jaħqarhom iva u ċanfar slatem meħabba fihom billi qal, la tmissux il-midlukin tiegħu u la tagħmlux ħsara lill profeti tiegħi. Mela kull min jindenja ruħu jaqra naqra il-kuntest ftit qabel u ftit wara, mill-ewwel jinduna li r-referenza hija għall-poplu Iżraelit. Dak li dwaru Alla qed jitkellem x'inhu? Twissija lil ġnus u slaten biex iħallu l-poplu kollu l-profeti bi kwietom waqt l-eżodu. Iħalluhom bi kwietom, ma jattakkawhomx. Din il-frażi m'għandha assolutament x'taqsam mal-idea li ħadd ma jista' jikkritika jew jikkoreġi il-pastor dwar tal-im għaliex u l-midluk tal-mulej. Mela f'dal każ il-kuntest huwa ċar. Il-midlukin huma l-ġens u l-patriarki Iżrael u l-profeti mhux il-pastors jew predikaturi jew lekk imsejħa apostli kif ħanaraw ta' żmienna. Mela xi tfisser? Okay, din il-frażi. Il-kelma, ħanieħdu l-kelma, m'għandniex ħin intawlu, ma xi tfisser il-kelma tmissux? Dik tfisser tittestjax, tiġġudikax, twissix, hekk tfisser meta tgħid tmissux. Hawnhekk anke l-lingwa tagħna mill-ewwel tgħinha mhux biss il-kuntest, imma aħna billi aħna ġejjin mill-Arbi u l-Arbi u lingwa semitika bħall-Ebrajk, supposti għandna nifhmuha mill-ewwel. X'tifhem inti, okay? Jekk tisma' xi ħadd jgħidlek ara tmissu. X'tifhem? Sempliċi, ara ma terfax idek fuq. Ara ma tagħmellux ħsara fiżika. Ara ma tagħmilx xi għadd vjolenti. Tiftakru David għax hemm ukoll post ieħor fejn din semmija meta kellu opportunità joqtol il-Sawl fl-art ta' Adullam. Ismgħu x'ġara. U Abisaj qal lil David, illum il-mulej riħaladu tiegħek f'idejk, ħansamru mal-art daqqa waħda bil-lanza tiegħu stess bla ma nagħtih oħra. Imma David wieġeb il-Abisaj u qallu, la toqtlux, għax min qatt met idu fuq il-midluk tal-mulej u ħelisa. Mbagħad ikompli, ma jkun qatt li mittidi fuqu għax hu l-midluk tal-mulej. Fi kliem ieħor David qed jgħid lill-Abisaj, Mintix u minix ħanamillu ħsara fiżika. Minix se noqtlu. Din hija t-tifsira biblika ta' dil-frażi tmissux il-midlukin jew l-midluk tal-mulej u mhux dik inventata mill-allima ta' żmienna biex jipproteġu lilhom infushom minn kull kritika u jistgħu jgħidu li jridu għax jafu li ħadd ma ħajmisshom għax huma l-midlukin tal-mulej. Sintendi aħna dak-kman nobdu, aħna maħniex qed ngħidlu ħammorru wara l-allima ntuhom ġo rashom u nixtruhom il-ġebel, mhux hekk jew le. U dak illum ma nagħmluhx għax fi żmien ieħor tafu l-profeta fals kif kien jispiċċaw? Maqtul. Ma kienx ċajta li inti titkellem fi sem Alla u ma tkunx qed titkellem, illum ma nagħmlux hekk. Jiġifieri aħna ħanobdu għalina, m'aħniex ħammorru u ntajrulhom rashom bl-ebda mod. Qed nitkellmu dwar id-dilka. Irrid ngħidilkom din. Ftakru żewġ veritajiet. Din l-anointing tal-mulej. Kull Kristjan huwa midluk. Kull Kristjan irċieva l-uzzjoni tal-Ispiritu Santu. Isemgħu fl-ewwel Ġwanni 22. Immintom il-Kristjani għandkom unzjoni. Għandkom id-dilka mingħand il-Qaddis u iktar l-isfel u intom Kristjani l-unzjoni li rċevejtu minn għandu jibqa' fikom u m'għandkomx bżonn sabiex xi ħadd jgħallimkom. Mela, jekk inti mwieled mill-ġdid, okay? Jekk inti mwielda mill-ġdid, għandek l-istess dilka daqs ħadd ieħor. M'hemmx differenza. Ftakru għadina, ma jeżistux super Kristjani,
bunzjoni speċjali aktar minnek li aħna msiken aħna m'għandniex immuma il-midlukin għandhom ma teżistix jekk int Kristjan int għandek l-istess unzjoni bħalma għandu kulħadd. Din hija idea gnostika ngħidula minn ereżija li tifred il-Kristjani f'kategoriji, fi klassijiet, okej? Ereżija dina. Dawk l-iktar spiritwali li jisemgħu il-mulej kellimhom, li jkollhom il-viżjonijiet, li jmorru l-ġenna u l-infern, li jkollhom il-ħolm, l-ispirtu jinkollu jgħidilhom u aħna. Is-second class li nisemgħu l-Alla jkellimna f'kemtu. Dawk u aħna. Idea falsa. Okej, ġifieri m'għandniex qed ngħidu tif mhux ħażin li m'hemmx doni differenti u ministeri differenti. Qed ngħiduhom mela le. Il-ġisem ta' Kristu magħmul ukoll minn diversi partijiet, però l-koll għandna l-istess unzjoni. U t-tieni ħaġa, tafu min hu l-midluk tal-mulej? L-uniku midluk tal-mulej, speċjali u differenti minn kull bniedem, mhux il-pastor. Sidna Ġesu, il-Messija, li tfisser il-midluk, dak il-midluk, u ħadd iktar. Mela, missux il-midluk tal-mulej użata left, right and center hija oġġezzjoni bla bażi biblika. Meħuda barra mill-kuntest u mifhuma ħażin u kif għattilkom kull ma tagħmeli li tipproteġi għall-infals mill-kritika biblika u l-korrezzjoni. Tagħtih il-libertà li jgħallem li jrid u li jaqbillu bla kontabbiltà. Din hija dottrina perikoluża u iċħduha di-dottrina. U tħallu l-ħadd jintimidakom u jgħalqilkom ħalkom b'oġġezzjoni bħal din biex ma tobdux il-kman talla. Li Alla jgħidilkom iwa iġġudikaw, iddixxernu. Mela ħalli nibdew nikkonkludu l-aħwa. Jiena għamilt ħilti biex inwieġeb mill-aħjar li stajt l-oġġezzjonijiet kollha li ġewni f'moħħi li jitressqu meta xi ħadd jipprova jażżarda jsejjaħ d-disċerniment. Dawn l-oġġezzjonijiet taf jisna naqbluhom ma' xiex kanċelli ta' kastell. Dawna jitniżlu u jimbarraw lil moħħ mill-verità. Għalhekk jużawhom in-nies biex kif tersaq il-verità sseħħ d-disċerniment bum jalquk u jalqu l-verità il-barra. Nittama li llum tellajnihom kollha daw. Tellajnihom kollha u anke aħna equipped fornuti biex jekk xi ħadd, japproċċjana bihom inkunu kapaċi inwissuhom. Vance Havner, meqjus bħala l-iktar predikatur kwotat mill-predikaturi, ġieli smajturi ngħidha di, jgħid hekk. B'xi mod xterdet l-idea li hija xi ħaġa mhux Kristjana li tieħu stand kontra l-ereżija. Xi wħud minnha jgħid għandna bżonn naqraw it-Testament ġdid mill-ġdid. F'dawn il-laqgħat aħna beħsibna nieħduha din l-istand, se nitkellmu m'għandniex ħanibqgħu sikta, beħsibna nippreżentaw evalwazzjoni biblika ta' xi movimenti u għalliema u prattiċi, beħsibna nagħmlu dan bimħabba, m'aħniex ħaniġġudikaw l-intenzjonijiet ta' dawk li jħadnu tal-infals jew jipprattikaw xi metodoloġija li miskont il-Bibja. Nafu li daw ħafna drabi huma sinċiera. Huma sinċiera. Lanqas m'aħna ħaniġġudikaw l-ħsibijiet u l-mottivi moħbija tal-għalliema folos. Dak inħalluh f'idej Alla, però m'aħniex ħanoqogħdu lura milli nwissu nammonixxu fejn nintaqgħu ma' dottrini folos u tagħlim u prattika li mhix skont il-Bibja. Ħanirrepeti dak li qal l-Apostlu Ġwanni. Maħbubin, temnux kull spiritu. Iżda ttestjaw l-ispirti biex taraw jekk humiex minn Alla. Għax ħafna profeti folos ħarġu fid-dinja. Jiena konxu li il-kol kemm aħna, u dina nistgħu nammettuha. Xi ftit jew wisq għandna tendenza illi nintrabtu mal-idejat li diġà għandna u nżommu sod. Ma dak kollu, li l-grupp, il-knisja u l-pastor tagħna jgħallem. U saħansitra nipproteġuh. Għax konvinti li hu ġenwin. Hija karatteristika komuni tagħna l-koll li l-informazzjoni li s-saħħa twemmin diġà għandna dik niffavorixxuha. U nilqgħuha faċilment ġieli bajnejna magħluqin. Minn banda l-oħra aħna għandna tendenza illi
informazzjoni li b'xi mod se tgħeddet dak it-twemmin li diġà għandna mill-ewwel nirrifjutaw nikkonsidrawha. Din jgħidula confirmation bias, ngħaddu minnha l-koll. Xi wħud tant huma konvinti, okay, li knisja tagħhom, il-pastor tagħhom, id-dottrini li qed jemmnu huma bibliċi illi qasbiss jgħaddilhom minn moħħhom li jċekkjaw fil-Bibbja biex jaraw jekk hux tassew hekk. Jiena nifhem li xi wħud isibuha diffiċli ferm, kważi impossibbli jammettu li daw kienu żbaljati. Nħares li ħajja tiegħi fil-passat u ngħid ejwa, diffiċli tammetti li int kont żbaljat u li allura int trid tbiddel fehmtek, jibqgħu xi wħud ma jammettux li żball anki meta jippreżentawlhom evidenza biblika. Provi li ma jistgħux imerruhom illi t-tagħlim li qed jitwassal mill-għalliem mhuwiex skont il-Bibbja. Minkejja dan kollu jibqgħu ma jammettux iżball. Jekk inti wieħed minn dawn it-talba tiegħi għalik hija li tkun umli biżżejjed u għall-inqas tibda tammetti l-possibilità li inti tista' tkun ingannat. Għal tal-inqas ibda minn hemm. Għax il-Bibbja tgħidlek isma', anzi ħan ikkorreġi lil nifsi, il-Bibbja ma tgħidlekx possibbli tkun ingannat, tgħidlek probabbli li tkun ingannat, jiġifieri chances huma kbar li jint tkun ingannat, mela ibda tal-inqas għajt isma' hemm dil-possibilità. All right, jista' jkun, mhux żgur jiena ċert, ħadd ma ħajtħaq bija dak li nemmen huwa veru, u jalla ma talaqx moħħok, ma timbarrax moħħok b'xi waħda minn dawn l-oġġezzjonijiet, għaliex tkun qed iżżomm il-verità milli tasal kif għandha tasal. Aktarx tikkonsidra dak kollu li ħanwaslulek. Aħna ma ħana nitolbu xejn minnkom minn dawk kollu li jisimgħuna, l-appell tagħna huwa dejjem biex tixbħu nerġa' ngħid lill-Berejani. Dan huwa l-appell. Ħudu dak li tisimgħu minn għandna, minn għand l-għalliema, ħuduh, qabduh. Morru fl-Iskrittura u qabluh. Ħataraw jekk hux minnu. Dana ikun sinjal ta' fuq ta' xiex tal-maturità spiritwali tagħkom. Il-Kristjan matur ma jibżax mid-disċerniment, anzi jozzu. Jaf illi jekk sinċerament qed ifittex li jimxi skont il-verità, mid-disċerniment dejjem rebbieħ ħajoħroġ, dejjem ħajgwadanja. Jaf illi dak li hu ġenwin u minn Alla ifhmuha tajjeb din. Jaf illi dak li hu ġenwin u li hu ġej minn Alla bħad-deb jiflaħ an-nar tad-disċerniment. U jaf ukoll li da ħajissaffa u ħajissaħħaħ bin-nar tad-disċerniment, però jaf ukoll li dak li hu tiben li ġej mill-bniedem u vvintat minnu mhux se jiflaħ an-nar tad-disċerniment, allura mhux problema għalih, mhux problema, anzi hu pjaċir, għax kull ma jrid f'ħajja tiegħu huwa l-verità. Mela allura jitfa' kollox fin-nar ħalli dak li mhux minn Alla jinħaraq u dak li hu minn Alla jissaffa. Al kuntrarju, tafu minnu kontra d-disċerniment? Tafu min jiskoraġġih u min jiskoraġġik għad-disċerniment? Tafu min joħroġ all-out kontra dawk li bħalni azzardaw isemmaw leħenhom minnu fals. Min m'għandux jaħbi. Min qed iqarraq bik. Għax jaf li bl-eżaminazzjoni bl-ittestjar bibliku se jinkixef. Jaf li inti jekk tmur tfittex ħataqbdu. U għalhekk jiskoraġġik, u għalhekk ma jagħmillekx il-qalb biex tiddixxerni biex taqra l-Bibbja għalik. Dawn huma dawk illi ma jħeġġunix, anzi jopponu d-disċerniment. Bid-dottrini u prattiċi folots dawn huma s-sikek, moħbija għal ħafna. Lil dawn aħna rridu nesponu u nkunu qed inwissukom kontra tagħhom biex tħarsu ruħkom minnhom. Li ma tmorrux tinkaljaw fuq xi sikka moħbija bħal ma ġara l xi wħud biex ma ngħidx il ħafna qabilkom. U għamlu nawfraġġju straġi tal-fidi tagħhom. Bdew tajjeb, ġrew tajjeb imma sabu daw is-sikek moħbija. U hija ħasra. U jalla intom tkomplu tbaħħru biex ngħidu hekk, tbaħħru fis-sikur sakemm taslu qawwin u sħaħ fil-port tal-ġenna pajjiżkom. Amen.